Mill-għada tal-Millit Lawn il-maġġoranza tan-nies li għandhom mobile qegħdin jirċievu ħafna messaġġi promozzjonali mingħand ħwienet li forsi huma ma jkunux taw in-numru tagħhom lil dawn il-ħwienet. Iżda dawn il-messaġġi l-Maltin isibuhom utli jew ta' inkonvenjent. Bħalissa tirċievi ħafna messaġġi promozzjonali fuq il-mobile. Iva ħafna. Sibhom utli jew idejquk? Xi kultant utli u xi kultant idejquni għax ċertu kumpaniji li jibgħatu kważi kuljum. Iva, ħafna f'kull ħin anke bil-lejl. Nisma' l-mobile li doqnej ta' xi riklam ta' xi ħanut ta' xi sejl. U tsibu utli jew ta' inkonvenjenti? Ta' inkonvenjent. Ija nirċievi. U tsibhom utli inti jew idejquk dan SMS? Le ma jdejqunix. Ma tantx, ftit. U meta tirċievi ssibhom utli jew idejquk? Delete u daqshekk le. Bħalissa tirċievi messaġġi promozzjonali fuq il-mobile. Ija mhux ħażin. U ssibhom utli jew idejquk? Utli ħafna. Propjament qas nibda naqrom, ma li naqrom li huma xi messaġġ qas naqrom. Nista' naħseb li kultant minn jirċivihom sikwit u jkollu l-mobile u jużah, ma tantx naħseb jieħu pjaċir dejjem, speċjalment meta jċemplu fuq ċerti ħinijiet. Taħwienet. U ssibhom utli jew idejquk? Ġili jdejquna u ġili le. Ejwa ħafna. U ssibuhom utli jew ta' inkonvenjent? Tajbin. Meta konsumatur jirċievi riklami minn ħanut anke jekk qatt ma jkun irreġistra n-numru tiegħu miegħu, ikun qed jirċevihom mill-kumpaniji tas-servizz tat-telefonija stess. Dan għaliex il-kumpaniji tat-telefonija jipprovdu servizz lil terzi persuni biex jibagħtu SMS lill-abbonati tagħhom. Dan mingħajr ma l-ħwienet li jirreklamaw ikollhom aċċess sa' numri jew informazzjoni dwar min qed jirċevihom. Huwa idmijiet tal-kumpaniji tat-telefonija li jafżaw lill-klijent b'mod ċar li jista' jirċievi messaġġi promozzjonali filwaqt li jiggwidaw lill-klijent kif jista' jevita li jirċevihom. Iżda kemm huma konxji n-nies ta' dan? Taf li tista' twaqfu da servizz biex ma tibqax tiġivi riklami? Le. Le ma kontx sabiha. Le, ta' għandha ġedija, tista' twaqqafha. Iwa naf imma tipo you never know. Le, m'għandi idea. Nista' waqfu meta rrid, mhux hekk? Le, ma nafx ta'. Provajt kemm il-darba anke nikkontattja xi ħwienet biex ma jibqgħux jibatuli imma xorta nibqa' nirċivihom. Le ma kontx naf. Għalhekk jekk issibhom tinkonvenjent kull m'għandek tagħmel u tikkuntattja lill-provditur tal-linja tal-mobile u bidritt għandek tieqaf tirċievi riklami.